L-iktar li tinkwatani jien l-iskorrettezza politika tal-Ministru Ġew Mizzi. U ngħid għaxiex da kienna diversi diskussjonijiet fil-Parlament dwar kif inhu għaddej l-andament tad-diskussjonijiet dwar l-arriva, saru diversi mistoqsijiet parlamentari, sa nhar l-erba' stess fil-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari għamed dil-ixxu, però sfortunatament il-Ministru jippreferi r-rifletturi ta' xi studio tat-television jew inkella xi intervista fil-gazzetta biex jiżvela dal-affarijiet minflok juża l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż li hi l-Parlament biex jagħti informazzjoni lil del-Kamra fiex ikunu għaddejjin dawn it-taħdidiet. Li jinkwetani wkoll huwa il-pożizzjoni tal-ħaddiema llum il-ġurnata kif dejjem għadd huwa inkwetanti li r-regal tal-miliet ta' dal-Gvern lil daw il-ħaddiema li ta' min jgħid li hemm 1200 familja li jiddependu il-ħobża tagħhom tiddependi minn dan xogħol. Hija f'sitwazzjoni prekarja, ma jafux se jiġri kif jiġi jgħaddhom il-festi hemm xi wħud minnhom anke bil-lif kont għandi kemm tkellimt magħhom dolodu kif jieħlu għax-xogħol ma jafux se jiġri fil-jiem li ġejjin. U minn hawn narġa' nagħmel l-appell tiegħi f'isem l-Oppożizzjoni biex f'daw it-taħdidiet tkun priorità l-interessi ta' dal-ħaddiema. L-interessi ta' dal-ħaddiema da tkun priorità fuq in-negozjati kollha. Da bħalma sar meta kien hemm ir-riforma fit-trasport pubbliku. Gvern nazzjonalista kien għamel kondizzjoni illi l-operatur irid iżomm lil ħaddiema tas-servizz pubbliku fuq il-kodba ta' min jieħu it-tender u hekk nistennew u hekk għandu jkun illi fid-diskussjonijiet li l-Gvern ikollu ma' min ikollu jew inkellek ħadd toħroġ tender fuq dan is-servizz il-ħaddiema għandhom ikunu waħda mill-kundizzjonijiet prinċipali tal-kontratt jew inkella tal-kundizzjonijiet li joħroġ għas-servizz tat trasport.